l-20 sena tal-ikirix minn april fuq 1. Bej l-2017 u l-2023 l-impjigi fil-gżira uċija zdidu b'madwar 5.000. Xabbar dan il-Ministru għalawdeċ u l-Pjanar Klint Kamilleri f'konferenza tal aħbarijiet fejn nidda pjattaforma elektronika ġdida investgozo.gov.mt li set kunettat informazzjoni siwja rigward investiment ċol u studju fawdeċ. Min barrek il-pjattaforma se jkollaw koll informazzjoni fuq l-inċentivi li jħet jistaj l-jom. Il-Ministru Kamilleri nida u koll seba skemi li komplu jisostnu l-negozi fawdeċ u l-ħol intaktar impjigi ta' kualita fawdeċ Dawn l-iskemi morru jitfit mal mizuri li t-tieħdu biex ġu implementati kem il-wedi elettorali kifu l istrateġija l-izvilup reġjonali ta' Għawdex. Kinawn il-ministru spiega kif fil waqt li fl-2017 kienem 11.512 il-persuna li jahdmu f'Għawdex, fil 2023 din il-ċifra t-telet għal Sedan tant minn għatiju il-direttur ta' turizmu u l-izvilup ekonomiku Ronald Sultana spiega li invest għodżu għandalan primarju li t-promovu l-Għawdex f'diversi fora relativi u fl-istess waqt t diversi incentivi insentivi -e -in il ministeru ikun ministra Ministra. Sultana spiega kif apparti s-sit elektroniku investgozo.gov.mt t-nedew seba skemi favur il-negozi. Kellna t ta' seba skemi ta' inċentivi sabiex nkomplu n-sosnu il-negozi ġewa għawdex u l-ħol-in tal impjegi Kellna uħut mill-iskemi li ġew estiżi mis-snin tal-passat, però kellna wkoll skemi ġodda li issa ser ikunu qegħdin jissostitwixxu oħrajn sabiex nitlu fil-fażi li jmiss dak li nkomplu nimmiraw għal aktar impjiegi ta' kwalità stabbli u sostenibbli ġewwa gżira uċija. Fil-waqt li Ministru Kamilleri tem li ringrazzal lid-Direttorat tat turizmu u l-Iżvilupp Ekonomiku fiħdan il-Ministeru li ħadem fuq dawn l-inċentivi, sostna li din il-ħidma tkompli wassal biex il-qatfaw biex wieħed baxx immens. Kellna skemi li huma fokati biex jinħolqu ġewwa għawdex, il-ġurnata nafu li l-unemployment ġewwa għawdex u għawihed bax immens, għal daqstant ed niblu l-fokus ta' nessa f'impigi ta' kwalità. Għal aktar tarif uħed għandu jizur il-sit elektroniku investgozo.gov.mt kif kolli segwi l-pagġna investgozo fuq il midja soċjali.